Għal sittax il-sija sħaħ kienu jsiren dawk li ma ċalqux minn dejjn is-sit ta' kostruzzjoni Sit la ħasat la ħajja ta' zażuh sena u ħallat li persuni oħra jissiltu għal ħajjetom. Sħabu kolla baqaw sal-axar jittamaw li taħt il-tifrik ma kienxem ġampol. iżda t tama ta' xom sfumat fi xejn ma ta' u għan stab l ħajja fis sijat bikrin tal-ħad ħat fil-ħodum. ġampol kim meqjus pa persuna ċajtira ta' d-deb li dem kien jara kif jamel biex li l dwaru kontenti. Kienu ħafna dawk li maridu xiemnu kif ġampol it minn ħajjitom darbaldejjem dejjem tant li mussej kollom iktar iċċans li kelmuħ. Fost il-numru kbir ta' messagġi kienem dak ta' stess li permess ta' messagġi asir fakkar fil memorji kolla li kellon fil-imkien. Min sħabu għalla li matijaw, kolla diskrivewħ pala persuna b'qalb gbira. Fos dawk li l-memoria ta' ġampol Paul kienem u il-kap tal parti nazjonista Bernard Grek fej wassal kondoljanzi l-familja ta' Zazu. F'post fuq il midja soċjali, u għatanna l-apprezzamenti għaw lejn il-xol tal-ħaddima tas salvataċ u operazzjoni tan delikata li da meta għan 16 il ħax.